permezz tas-sagrament tal-Ordni Sagri l-mulej qed jikkonsagra bl-Ispirtu tiegħu il dawn li huwa sejjaħ Jerome, Ryan u David u jibgħathom fid-dinja bħala ministri tal-imħabba u tal-ħnina tiegħu. Dinja għandha bżonn saċerdoti li jafu lil Alla li jitolbu li jisimgħu il-kelma li jibqgħu qrib Kristu u li jxandru l-preżenza tiegħu permezz tas-sempliċità u tal-awtentiċità ta' ħajjithom. Saċerdot li ma jibqax jitlob ftit jispiċċa vojt. Iżda saċerdot bl-eruq tiegħu fit-talb isir mezz li permezz tiegħu Alla jista' imiss il-qlub, ifejjaq il-ġrieħi u jqajjem it-tama. Jalla Marija ummi s-saċerdoti takkumpanjakom u tħariskom tul il-ministeru tagħkom. Jalla tallimkom taqdu b'umiltà, bil-ferħ, bil-fedeltà u bil-kuraġġ u tkunu dejjem strumenti ta' għaqda.